Jekk wieħed jikkunsidra l-kobor tal-pajjiż, f'Malta kien hawn it-tieni l-ikbar ammont ta' persuni li applikaw għall-ażil fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dawn huma persuni li jfittxu protezzjoni minn pajjiż li mhux tagħhom. Tikkonferma dan statistika li tanalizza bejn April u Ġunju li għadda u li kienet ippubblikata mill-Aġenzija Eurostat. Meta wieħed iqis l-applikazzjoni tal-ażil proporzjonalment, l-Iżvezja kien l-aktar pajjiż li kellu applikazzjonijiet u warah kien hemm Malta. F'Malta f'temp ta' 3 xhur ittieħdu deċiżjonijiet dwar 415 l-applikazzjoni. Minn dawn 305 ingħataw xi tip ta' protezzjoni, 35 ingħataw status ta' refuġjat, 195 ingħataw protezzjoni sussidjarja u 75 ingħataw protezzjoni umanitarja. 115 l-applikazzjoni kienu miċħuda. L-ammont ta' persuni li applikaw għall-ażil madwar l-Ewropa żdied b'22% fit-tieni kwart ta' din is-sena meta mqabbel mas-sena l-oħra. Dawk li talbu l-ażil madwar l-Ewropa laħqu il-122,000, żieda ta' kważi 22,000 fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. L-applikanti ġew minn 142 pajjiż. Fuq nett tal-lista ta' persuni jfittxu l-protezzjoni hemm Sirjani, Eritreani u Afgani.